Mifrux fuq 73 paġna tnieda l-ewwel prospectus tal-Istitut għall-Edukazzjoni, imżewwa b'korsijiet akkreditati immirati lejn l-edukaturi. Korsijiet mill-għalliema għall-għalliema, ibbażati fuq il-kwalità, rilevanza u prattiċità, kif spjegat il-kap eżekuttiv tal-Istitut Joan Grima. Il-course participants jagħmlu il-kors, jieħdu l-istrateġiji, bl-Ingliż ngħidu they equip themselves, l-għada filgħodu huma stess jistgħu jipprattikaw dak li jkunu qegħdin jesploraw. L-Istitut tal-Edukazzjoni fetaħ il-bibien tiegħu f'Ottubru ta' sentejn ilu u minn dakinhar l-hawn lestew korsijiet b'suċċess xejn inqas minn 800 edukatur. Dan fil-waqt li din is-sena qed jattendu ma' 300 oħra. Ħafna mill-korsijiet imnedija fil-prospectus jindirizzaw l-assessjar formattiv li tant issemma fl-aħħar jiem b'rabta ma' tneħħija tal-eżamijiet ta' nofs is-sena. Joan Grima spjegat li tali korsijiet għandhom lan li jħarġu lill-għalliema biex jagħtu ċans li l-istudenti jiżviluppaw matul is-sena u jkunu kapaċi janalizzaw u jarfu l-ħiliet tal-istess studenti. Din l-esperjenza ta' tagħlim, dan il-mod kif aħna ħanatu iktar ċans biex it-teacher ikollha l-opportunità li tagħti daw it-tasks u tiġbor l-evidenza ħajjiżdied. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo iddeskriva l-Istitut tal-Edukazzjoni bħala kruċjali għat-tisħiħ fl-edukazzjoni fi vjaġġ ta' tagħlim li jista' jisfrutta aħjar it-talent li jeżisti fost l-edukaturi kollha. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jaċċessa l-prospectus minn fuq is-sit elettroniku www.ifv.gov.mt li qiegħed online bi ħsieb. Għamilnihom online għaliex diġà għandna moħħmija courses interessanti li dal-waqt se jkollna nerġgħu naġġornaw il-prospectus online tagħna b'dawn il-courses interessanti u ġodda li jilħqu edukaturi differenti, li jilħqu ħiliet differenti, jilħqu bżonnijiet differenti.